din il-rabta mal-ġol l-standard? Ġifiri kif dejt? Jiena għatlek, meta spiċċajt mill-banda tala Victoria, jiena kont nerfa l-standard. Anka dak iż-żminijiet konna nagħmlu ta' Kristu Rew, nmorru fil-belt. Ġifiri anka mal-Vittoria kont tarfa l-standard? Ejwa. Mbagħad mal-Imperial. Mbagħad anka r-rabat ta' San Giuseppe perfettu kemm darba. Għandhom kollox farbum dak għandhom kollox u kont għandni tifel u kelli għax nimentu kelli 13 sena nerfa. Jien, s-sot minn 13 sena sal-lum, għandi 76. U inti x'kienu waqafti ġifiri mill-iddoq? Isma s-għedek, tekti t-iddoq, u li għalli, tittami ta, jina t-nutata u tlat. Għabad jasa, kellinu l-lum mejjet, għalli għalfet tlat. Għabla għada għazak minna dak iż-żmien, kont tifel. Ma konġu nħadu kas, u konna ġorru kaduba, anka fuq l-spalla. U jena, meta kont ġorru kaduba, dirajt l-ġob wahdi, nerfaħħa. Ħabla wahda, u insomma wahdi, mux, għax li ma kienx jgħajni sewa. U l-lampi jarfax, mill-li kun emson, mill-li kun emson kont. Għasik situ, ġiet il-banda tara l-emmej, id-doq, u kien hemm Tony Kirkop, u għalli li kien jafni, għalli teġi tisa soldat, għatlu x'namel. Tisa soldat. U daħħal soldat fi 63. L-armi kont normali, pass soldat normali, ma jina kont Batman u kont namel lases. Batman ġifiri, nuħsu bil-fizzjal. Meta tgħid tagħmel lases ġifiri kellek xi postijiet partikolari? No, las mek tal-armi, fi-barracks. Fil-barracks? Fil-barracks. U intom fejn kontu U stazzjonati? jien kompressor hemmhekk u kont għalaġini mill-lases. Qed tifhem? Sewa. U intom bħala fejn kontu stazzjonati Sant'Irmu? L-ewwel sitt-xhur iwa Sant'Irmu konna għamilna 3 xhur rekruta. Sewa. Qed tifhem u bakta xhur oħra normali, Sudani, tagħmel lassa. Qed tifhem? U mbagħad morna Ġermanja. L-ewwel morna Dortmund, appla bek ngħidulu, u minn hemmhekk morna Mulħam lur. Maġi ta' Malta, s-sibtirdina, man wara. Sewa. Dik kif il-qajt magħha? Dik konna kienu gbirti fuq it-torċa. Qed tifhem, u kien ewwel talabni biex nġiblu diska. U għalli għaffilla mara kienet ta' batit li, this bull I'm for walking. Ta' n-nistisa nasra. N-nistijiex. Tifhem? U bat, ġejtaw, u kellhom għorfa u għajta, u bdejt nuqotaw. Ġifiri inti tqajt mal-mara ġifiri kif? Pen friends. Pen friends. Pen friends. Għazak iż-żmien, konna għamlu pen friends. Issa ġan, il-konnessjoni tiegħek mal-Partit Laburista, ġifiri. Tajba. Kif minn dejjem kont mal-Partit Laburista? Le. Ġejpot. Jiena, melliħi. U għahna melliħa kien Ġorġ Boċeluvier. Mux nazjonalist, għal-fa u kien ma' nazjonalisti. Pa' ma kienu mintoffjani. Mintoff. Għalla, mux laburisti. Mintoffjani. Mbaħalli għal mbat wara saru laburisti. Jena mbat. Sejt laburist. Għax naħħawi Ġorġ Boċeluvier. Naħħawi Ġorġ. Aħna nista Ġorġ. L-ekwadimna marru laburisti. Jiem fil-74. Tlaqt minn ma' Ġorġ. Għax kien għamlu farsa raħa ġdid. Għax kontem prezenti. Tifhem kontra ħaj. X'kien ġara raħa ġdid? Iġġielu għax irridu naħħu Ġorġ Boċeluvier. Ma jistax immaqdu Boċeluvier jien imma. Tifhimni? Għalla vara jberjen. Għax dak ir-raġel, anke mal-laburisti ir-raġel dak.